min eċitat u min b'xi ftit dieqa. Kienu dawn ir-reazzjonijiet imħalta ta' ġenituri u nanniet li t-tnejn filgħodu ħadu l-tfal lura lejn l-iskola. Żorna l-akwati tal-iskola primarja ta' Raħal Ġdid fejn tkellimna ma' bosta ġenituri u nanniet. Xejn eċitata hekk, terġa' nibdew rutina tax-xitwa, nippreferija kemm fis-sajf tkun iktar free. Imma llum jerġa' jibda skola, mużew, futbol, tkun iktar kmieni vera u hekk, ma ħaġa sabiħa iktar tfal imorru l-iskorra, jirżaqgħu mal-ħbib tagħhom u hekk. Naqra ċitati u ġejtaw biex naqra sena għandi tewmin tat-tifel. Ukoll għandhom l-ewwel sena llum fis-sajf ovvja kien ikun qamija għax il-mammi tiegħu taħdem. U issa ħajmu l-iskola, issa nistennew sena skolastika tajba. Eċitata ħafna x'ħajtilgħu Jerwan. Għamlu skola sajf tajba ħafna bi prezz baxx, sajna naffordjaw nibgħatu 5 tim fil-ġimgħa. Issa jkollhom sena ġdida Jerwan kollox ġdid. Anke jekk kultant jaf iġeluhom jirrabjaw xi ftit, il-ġenituri jħossu nuqqas tal-uliet. Kunu mdorin miegħek, u mbagħad isek dik il-ħin li għax huma bl-istorbju tagħhom it-tfal ishom jagħmlu d-dar mimlija u mbagħad tħoss il-vojt. Ma tħossu nuqqas tagħhom wara l-sajf. Ejja, bil-forsu. Dwejja kbar. Kun irridhom mija jien. Tkellimna wkoll ma' wħud mit-tfal li millum reġgħu qabdu rutina skolastika. U issa ħankun nagħmel ħbieb ġodda qed wasna eċċitati missa għall-ewwel darba. Ferħan iż-żejra raħ. Jiena? Kellim ejda. Ferħan. Din it-tifla xkejkna għaltilna wkoll kif qatet l-istaġun tas-sajf. Pensi nilab nkun